Bilan li l-għaqda volontarja rreġistrata f'pajjiżna jkunu regolati aħjar, il-Gvern da konsultazzjoni pubblika dwar il-liġi tal-għaqdiet volontarji. Il-liġi daħlet fl-2007 u 4 snin wara kien diġà beda jinħass il-bżonn għal bidliet, però huwa biss issa li dawn l-emendi se jsiru. Il-Kummissarju għall-għaqdiet volontarji Kenneth Wayne tkellem dwar uħud minn dawn l-emendi. Waħda minnhom hija li tirreġistra mal-kummissarju tkun mandatorja mhux jekk trid għax s'issa liġi jekk trid tista' tirreġistra jekk trid ma tirreġistrax up to you. Li tfisser li għandna numru kbir ta' organizzazzjonijiet volontarji fil-pajjiż Malta u Għawdex illi mhumiex irreġistrati mal-kummissarju laqas biss nafu bihom u laqas nafu qegħdin jagħmlu. Bodiri m'hemm l-ebda tip ta' regolazzjoni tagħhom. Bordiri huma assolutament ma nafux qegħdin jagħmlu. Bordiri Għaqdiet volontarji li huma ta' partiti politiċi jew tal-Knisja mhux se jibqgħu jaqgħu taħt il-kappa tal-liġi tal-għaqdiet volontarji. Fil-waqt li se jkun emendat kif jingħataw il-fondi l-għaqdiet volontarji. Bordiri mhux se jkwalifi. Qabel ma kienx ċara din, allura kien ikollok ukoll jien naf min japplika għal flus, għal fondi, taħt skemi varji li joħroġ il-Gvern u l-Ministeri, u kien hemm din l-ambigwità fuqhom. Issa dik l-ambigwità spiċċa. Jekk inti jekk inti m'intix ma tikkwalifikax bħala għaqda volontarja, mela ma tikkwalifikax aqqas li tieħu dawk il-fondi li l-Gvern issa se jkun marbut li jindirizza speċifikament lejn is-settur volontarju. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli qalet li dawn l-emendi huma mirati biex jitnaqqas l-abbuż u biex l-għaqdiet volontarji jkunu iktar trasparenti u kontabbli. Qegħdin ngħidu li jridu jkunu kollha reġistrati. Issa tifhem ħadd tispiċċa dik li dawk li kien hemm fil-liġi, kien hemm proviżjoni fil-liġi fejn jekk ma jkunux reġistrati tintalab exemption mill-Ministru u l-Ministru tifferma din l-exemption sabiex ikunu jistgħu jibbenefikaw minn fondi dik issa ħadd tispiċċa u ħanaraw illi kull għaqda volontarja tkun reġistrata biex tista' tibbenefika mill-fondi. Dawk kollha interessati li jipparteċipaw fil-konsultazzjoni pubblika jistgħu jagħmlu dan sas-6 ta' Lulju billi jidħlu fis-sit elettroniku tal-Ministeru għad-Dialogu Soċjali, Konsumatur u l-Libertajiet Ċivili.